bħala sempliċement ta' xiddejjaq dak li hemm, imma bidla għall-aħjar u bidla għax li tagħmel sens u għax hemm bżonna. Jien nerġa' ngħid naħseb f'dawn is-snin kollha ta' gvern nazzjonalista saru affarijiet tajbin, ħadd ma jmerreħ dak. Naħseb li saru l-iżbalji wkoll. Naħseb li issa wasalna f'punt storiku fejn f'din l-elezzjoni li ġejja mhix sempliċement dwar għażla ta' gvern, hija wkoll dwar għażla ta' triq li dan il-pajjiż irid jieħu. 8 jiem il-bot mill-elezzjoni ġenerali, dan kien l-appell tal-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt id-dibattitu bejn il-mexxejja politiċi fuq xarabank. Il-poplu jrid jażel bejn politika tal-passat u l-politika tal-futur, fejn iridu nażlu jew inkomplu bil-politika tal-blu u l-aħmar jew inkella nagħmlu sforz veru nazzjonali biex nibdew kapitlu ġdid fl-istorja ta' pajjiżna. Biex issir dan, hemm bżonn bidla fid-direzzjoni. Xi tfisser li tibda id-direzzjoni? Aħna bidla fid-direzzjoni rriduha sabiex l-ewwel nett in-nies jkollhom kontijiet tad-dawl u tal-ilma orħos li permezz tagħhom jifdallek aktar flus fil-but. Iżda l-ikbar bidla li pajjiżna għandu bżonn hija waħda ta' mentalità, saħaq Joseph Muscat. Hemm bżonn ta' bidliet sostanzjali fid-direzzjoni, imma l-ikbar bidla fid-direzzjoni hija fil-mentalità. Bil-kuntrast il-Prim Ministru Lorenz Gonzi baqa' jiġġustifika il-politika diviżiva tal-aħmar u l-blu. U vera, għandna l-kuluri tagħna, għandu l-kulur aħmar jien għandi l-kulur blu, dawk huma l-kuluri ta' vera ma naħbuhomx. Matul id-dibattitu Lorenz Gonzi għal aktar minn darba iddikjara li pajjiżna m'għandux ibiddel id-direzzjoni. Nieqpa' nisma' b'attenzjoni dak li qed jgħid Dr. Muscat, però xorta nieqpa' ma nifhimx x'jrid ibiddel fid-direzzjoni. Għalfejn għandi nbiddel id-direzzjoni. Ma rridx nissogra nbiddel Dr. Muscat. Mixin f'direzzjoni tajba, id-direzzjoni hi b'saħħitha u alla ħares inbidluha. Joseph Muscat spjega kif bid-direzzjoni li l-pajjiż miexi fiha b'Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru żdiet il-qatt. Il-problema hija li dak li qed jgħid il-Prim Ministru mhux qed jseħħ bħalissa. Għal 11-il xahar konsekuttiv ir-rata ta' qatt f'pajjiżna żdiedet. Lorenz Gonzi ċaħat li teżisti problema ta' qatt u rrefera l żjara li l-mexxej Laburista għamel fil-jiem li għaddew fil-kumpanija tal-avjazzjoni SR Techniques. Taf kemm ħadbet nismaħħa, taf li ħadbet nismaħħa mit-tarzna, ex-ħaddiema tat-tarzna, daw iltqajt magħhom il-birat lura inti stess. Allura kif tiġi hawn quddiem in-nies tajt li hawn xi problema fil-qatt f'pajjiżna. Immedjata it-tweġiba ta' Joseph Muscat. Iva mort l-SR il-bieraħ u ħafna minnhom kienu ħaddiema tat-tarzna u qalu li daħaq bina Dr. Gonzi meta batilna ittra qabel l-elezzjoni li għaddiet. Iva mela iltqajt mal-ħaddiema taf imma ntqajtx ma' ħaddiema xi provajt infittxhom ma sibthomx meta mort Smart City. Ma rnexxilix insib il-ħaddiema min-naħa tagħhom hemmhekk. Joseph Muscat żied li d-direzzjoni għall-futur li qed joffri l-Prim Ministru mhix waħda realistika. Il-bieraħ ħareġ il-Bank Ċentrali ta' Malta li jafx fih il-budget u l-Bank Ċentrali ta' Malta qal li r-rata ta' tkabbir tal-ekonomija tagħna ħad tkun din is-sena 1.6%. Fil-programm tagħkom qed itbassru li ħajkun 2.3%, differenza abissimali. Laqqas il-Bank Ċentrali ta' Malta mu qed jemminkom xi jfisser dan kollu. Ħajkollok problemi jekk tiġi biex itwettaq dak li qed tipproponi jew inkella tagħmel kif diġà għamilt f'din il-leġislatura. Jiġifieri kif tgħaddi l-elezzjoni tgħid qed tara l-maltemp, forsi terġa' tieħu 500 żieda imma lin-nies ma tihomx dak li wettu. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern qed jimmira li jilħaq it-tkabbir ekonomiku anke permezz tal-fondi li se jġib mill-Unjoni Ewropea. L-investimenti bil-flus li ġibna mill-Unjoni Ewropea ser ikunu parti mit-tkabbir ekonomiku li aħna pjanati li jkollna f'pajjiżna. Madankollu l-mexxej Laburista fakkar li Lorenz Gonzi li l-fondi tal-Unjoni Ewropea jibdew japplikaw mis-sena d-dieħla waqt li l-Bank Ċentrali qed jantiċipa li l-ekonomija tikber inqas minn kemm qed jippjana l-Gvern matul din is-sena. U ma jiġix il-Prim Ministru issa smajt issa verżjoni oħra illi l-ekonomija ħad tikber aktar minn dak li qed jgħid is-Central Bank minħabba l-flus li ġab mill-Ewropa. Prim Ministru, il-flus illi ġejjin mill-Ewropa għal budget li jibda mis-sena d-dieħla il-Bank Ċentrali qed jgħidlek illi l-ekonomija mhux ħad tikber din is-sena, jiġifieri ssib skuż oħra jekk jogħġbok. Fid-dibattitu ħasem ukoll iċ-ċermen tal-Alternattiva Demokratika Michael Briguglio li spjega li b'vot tal-Alternattiva ikun hemm vuċi oħra fil-Parlament.